Daqs il-lej, fil-palazz fejn naħdmu u ġrat waħda tinkiter li gerxet il-kolla, sa anka lil-pejxu. Is-sinjura qamet ħanxar, għax l-istatwa li kella għebet. Ir-rid sartu antika, u tal-familja qalet. Jien ma nafx tarala. Tixxammu, rata mqaret. Kontet ngħidilkom, għax dil-koka qasmet l-qalbi bir-riħa. Anka Bertu l-porter sparixxa. Fej maru ġej lura, jien ma nafx u kollu nammetti, għalhekk għandi naqadiqa. Insomma, tkunu law, għaddu, miftuħ dejjem il-bib, u kif tkunu magħna naqraw xi ktieb. Ħara, dili malma ma tifhimx. Fil-vera sens tal-kelma ma tifhimx. Mort ngħidilha bil-problema li tisparixxi li l-platt. U minn fuq qed toħodni fuq demm id-dars. Ara, tiġ naqraw ktieb. Ċira li mqarba naraw x'tagħmel ċira. Jiena ċira, semmewni ċira għax inħobb nikol iċ-ċirasa. Araw kemm jien ħelwa. Ili sena noqgħod mal-familja Borġ. Ġabuni mid-dar tal-annimali. Uff. Jiena inħobb nilab bil-ballun, nimbaħ u nitfisset. L-unika problema li għandi li jien zaqqiqa ħafna. Ma nistax nara xi ħaġa tali kelli ma nikolix. Il-ħin kollu bil-ġuħ u rrid nikol, uff. ċira! Darba rabbjajta ħafna lil mama. Ħanajdilkom x'għamilt. Mela, il-papa kien marit fis-sodda u kellhom jiġu il-ħaddiema jaħdmu d-dar. Kienu daqqu nofsinhar u jien kelli ħafna ġuħ. Kien wasal il-ħin l-ikel biex titmani. Kella x'tagħmel? Għax kella toqgħod mal-ħaddiema tgħinhom u insitni. Indunat li laqqas naqra te mofritilhom. Għalhekk, malajr marret u għamlet it-te. Trin, doq il-mobile. Dan il-mobile issa sew, ma nafx fejn ħallejtu. Smajta tgemgem il-mama. Laħaqata. Ħallit iż-żewġ kikri fit-taraġġ sakemm fiċċet il-mobile. Tebil ħalib, nħobbu wisq. Inkiss, kam qarba li jien mort nixrob it-te malajr mingħajr ħadd marani. Glug, kollu xrobtu f'ħakkatajn. Kemm kien tajjeb. X'in il-mama ġiet lura sabet żewġ kikri vojta. ċira, int kont, fejn int? Issa nqedek. Bdiet tajjat il-mama. Sabitni minn duda fl-art, bżaq il-fuq, mustaċċi qasra bit-te. Kont tassew tad-daħ.
u l-mama ma setax tieqaf mid-daħ. Imnalla kienu il-mustaċċi. Tajba kienet din l-istorja tfal ġbitkom. Arba ċira. Intom xi kultant ma tkunux xi daqsxejn ukoll imqarbin.